Fir-raħal kwiet tal-Gudja spikka l-entużjażmu u l-ottimizmu għal messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat li l-ħamis filgħaxija żar dan ir-raħal fejn iltaqa' ma' residenti. Fil-pjazza tal-Gudja Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista qed jilħaq kull naħa ta' Malta u Għawdex u qed jiltaqa' m'aktar nies biex il-messaġġ ta' rieda tajba jasal għand kulħadd. Fil-25 jum tal-kampanja l-Prim Ministru reġa' kien pożittiv u spjega li dan il-Gvern għamel differenza f'ħajjithom u għalhekk il-poplu qed iħares il quddiem biex jerġa' jagħti fiduċja lill-Partit Laburista biex ikompli tkattar il-ġid. Fil-Gudja quddiem folla mdaqsa ta' nies, il-Prim Ministru għamel appell biex kulħadd jiġbor id-dokument tal-vot u jeżerċita dritt tiegħu. Qal li l-poplu għandu għażla qudiemu bejn il-koalizzjoni ta' konfużjoni u gvern li għalkemm wettaq xi żbalji iżda għamel ħafna tajjeb lin-nies qed iħossuh kuljum. Joseph Muscat temm jgħid li għalhekk fit-3 ta' Ġunju il-poplu se jagħżel biex ma jqafx nofs triq u jkompli miex il qudiem għal aktar suċċess.